L-età hija biss numru. Hekk qaltilna Doris Kannataċi, anzjana ta' 90 sena, xempju tal-anzjanità attiva. Is-Sinjura Kannataċi ilha minn meta rtirat tistudja u tagħmel korsijiet differenti fl-Università. Poġġejna magħha madwar il-mejda tal-Kċina, fejn bid-bissima ħaditna lura għal Żożita, meta minn dejjem xtaqet tistudja l-Università. Meta wasalt biex nidħol l-Università, ma stajtx illa għaliex l-Università kienet tifla kull 3 snin u jiena kien baqa li sentej x'nistenna. In the meantime, il-mamma tiegħi mardet u jiena rrid indur biha u għalbat sadattant tar-ras tiżewwixtu kelli familja, allura mbagħad l-Università ma kellix dana. Ma li rtirajt, għattissa wasal iż-żmien li dak li ma stajtx nagħmel qabel 60, se nibda nagħmlu issa. Ta' 61 daħlet tagħmel kors ta' sena part-time. Minn dakinhar ma ħarsitx lura għaliex wara li ġabet degree u 2 masters komplit timra fl-istudji tagħha. Meta kelli r-riżultat u dejjem ikun ta' kuraġġ għalija, u mbagħad għattissa nagħmel id-dottorat. U komplit. U ħadd id-dottorat meta kelli 82 years. L-anzjana qaltilna li għalija l-istudju huwa passatemp u fl-istess ħin iżomm aġġornata mad-dinja tal-lum. Altru llum il-riċerka m'għadniex biss immur kif kont imur qabel il-libreriji, illum ir-riċerka nagħmel ħafna minnha mid-dar għax nagħmilha fuq l-internet. L-om ta' 2 tfal u nanna ta' 3 għaltilna li fil-waqt li l-appoġġ mill-familja huwa importanti, tuħu pjaċir li servu ta' kuraġġ għal xulxin għaliex bl-istess mod li n-nepotijiet jinkoraġġuha tkompli tistudja hekk ukoll hi sservi ta' ispirazzjoni għalihom. Jiena pożittiva ħafna, voldri dak jgħinna ħafna fil-ħajja u hekk u inkompli mixja l qudiem għax għalija la nista' inkompli għaddejja bl-affarijiet tiegħi. Għalija l-età hija numru biss.